Luke Seguna ta' 39 sena li huwa wkoll il-kappillan tal-parroċċa ta' Marsa Xlok wieġeb mhux ħati meta ttella l-qorti mixlib b'miżappropriazzjoni, ħasil ta' flus, frodi kif ukoll falsifikazzjoni ta' dokumenti. Hekk kif daħal fl-awla l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek kienet infurmata li l-imputat ma kienx qed iħossu sew u saħansitra kellha tintalab l-għajnuna ta' tabib sabiex jeżamina lill-akkużat fil-qorti stess. Sa dan it-tant sakemm wasal it-tabib fl-awla, id-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni minħabba biża' ta' intralġ ta' provi, hekk kif hemm numru ta' parruċċani li allegatament taw flus f'donazzjonijiet lill-imputat. Hawnhekk intqal li l-irwol ta' Seguna fil-komunità jirrikjedi rabtiet li ġew deskritti bħala inkredibbli. Kien f'dan il-moment li l-avukati tad-difiża Matthew Xwiereb u Jose Herrera sostnew li l-parroċċani għandhom raġuni jafdaw lill-imputat hekk kif għamel diversi atti ta' provvidenza magħhom. Id-difiża rremarkat ukoll li minkejja li l-imputat tressaq il-qorti ma tressaqx għaliex xi ħadd għamel rapport lill-pulizija fil-konfront tiegħu. Meta mistoqsija l-prosekuzzjoni spjegat li l-każ jitratta 120 persuna u €900,000. Fl-argument tagħha d-difiża stqarret ukoll li l-imputat bħalissa jinsab taħt monitoraġġ kif huwa pazjent tal-kanċer. Kif ukoll għamlet referenza għal fatt li jala eluq sninu propju l-għada li tressaq il-qorti. Wara li semet l-argumenti tad-difiża u l-prosekuzzjoni, l-imputat informa lil qorti li l-kundizzjoni tiegħu marret għall-ar u hawnhekk il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek tat ordni sabiex tissejjaħ ambulanza li ħadet lill-imputat l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard, il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba biża' ta' intralġ ta' provi. Mal-aħbar li l-kappillan kien se jitressaq il-qorti, il-kurja ħarġet stqarrija fejn qalet li s-saċerdot tpoġġa taħt administrative leave b'effett immedjat sakemm jibqgħu għaddejjin il-proċeduri. Fl-istqarrija l-kurja żidet tgħid li l-Arċidjoċesi offrit il-kooperazzjoni sħiħa tagħha lill-awtoritajiet u se tfittex li tistabbilixxi jekk il-kappillan mexiex ma' policies dwar donazzjonijiet li huma diġà stabbiliti.